L-Ajruport Internazzjonali ta' Malta għadu kemm lesta investiment ta' aktar minn miljun euro li permezz tiegħu seta' jinbena solar farm bil-kapaċità li jiġġenera mal-megawatt ta' enerġija nadifa mix-xemx. Dal-impjant ta' pannelli fotovoltaiċi se jikkumplementa sistema kbira oħra li l-Ajruport għandu installata fuq il-bejt. L-inġinier Kevin Alamango, li jmexxi t-taqsima teknika tal-Ajruport, spjega li mill-pannelli ta' fuq il-bejt biss l-Ajruport jiġġenera biżżejjed elettriku għal 40 dar residenzjali u b'din is-sistema din il-kapaċità se titripla. Għadna kemm investejna f'dal-impjant li huwa ta' 1 megawatt peak li bażikament da iktar milli jittriplika l-ġenerazzjoni ta' rinnovabbli li kellna sas-sena l-oħra u kapaċi jiġġenera qed ngħidu iktar minn 1,600,000 units fis-sena. Dal-impjant kbir solari li jinsab mal-ġenb tal-Mitjar mhuwiex l-unika miżura li qed jieħu l-Ajruport favur l-ambjent. Fil-fatt tul ix-xhur li għaddew inbidlu diversi sistemi antiki ma' dawk moderni li jkunsmaw inqas dawl. Fost miżuri oħrajn li qed nieħdu huma qed nużaw kemm jista' jkun vetturi elettriċi, qed nużaw ħafna sistemi iktar effiċjenti ta' arja kondizzjonata, qed nagħmlu upgrades fil-lifts u fl-escalators tagħna li huma aktar effiċjenti u qed ninvestu wkoll f'ħafna dwal li nużaw fuq l-airfield u anke fit-terminal li huma iktar effiċjenti biex inkomplu naqsu l-carbon footprint tagħna. Fil-fatt, permezz ta' ftehim iffirmat mal-Kunsill Internazzjonali tal-Ajruporti, il-Mitjar Malti huwa kommess li sas-sena 2050 jelimina l-emissjonijiet li jkun qed jiġġenera. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.